Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Toni u Marija ta' Bone. U illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Pawl Miki sħabu martri. Il-kelma martri tfisser xut. Bil-ħajja tiegħek turi l-għaqda tiegħek fi Kristu. Tantu hekk li anke dawn l-insara il-martirju tagħhom kien li ġew imsalbejn bħal Kristu. Kejjew nitolbu l-għajnuna tagħhom. Ejjew nitolbu għal tant ħutna insara il-martri ta' żminijietna. Ma fl-istess ħin nitolbu l-għajnuna bil-qawwa tal-Ispirtu biex il-ħajja tagħna tkun xhieda vera ta' dak li nemmnu. Biex kull wieħed u waħda minna jaraf iġorr is-salib jew aħjar jaraf is-salib tiegħu mhux xi saħta imma l-mod li jenni biex insir nixbaħ dejjem aktar lil Kristu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna dawk il-momenti jeżies fejn verament ma għexniex ta' insara, ta' segwaċi ta' Kristu, ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla qawwa tal-qaddisin kollha, inti joġbok it-tella fis-sema lil martri San Pawl Miki sħabu billi jieħdu l-mewt fuq is-salib. Atina l-għajnuna għat-talb tagħhom biex inżommu qawwijin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim l-ktib tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien itajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl. U d-dawl sar. U ra Alla id-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmiħ jum. U d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art. U l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerriegħa ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa skont għamlietu u siġar jagħmlu l-frott biż-żerriegħa skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla ħajkun hemm imnaret fil-firxa tas-sema biex jixifirdu il-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-qassim ta' żminijiet
tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnaret fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jrieġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb u dalam u sebaħ ir-rabajun. Il-kelma tal-mulej. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ngħidu, il-mulej bl-emejjel tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej, Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u l-ġmil, inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell, inti imkebbeb. Ngħidu, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Int waqqaft l-art fuq is-sisin tagħha b'mod li qatt ma titħarrek, blibħra bħal blibsa inti ksejta u l-ilmijiet waqfu fuq ċaċet l-olijiet imwieġbu. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Lejjun tiftħilhom għal ġol-widien u huma jiġru qalb l-olijiet. Ħdejhom jagħmlu la safar tal-ajru. Min qalb il-friħaj isemmu l-għana tagħhom imwieġbu. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej? Kollha bl-erfa għamilthom, mimlija l-art bil-lejjaq tiegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej imwieġbu. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Ġesu xanda l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u dufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu fl-art f'Ġennesaret u rabtu id-dgħajsa max-xatt. Niżlu mid-dgħajsa u n-nies minnu fih għarfuh u marru jiġru ma' dawk li nħawi kollha. U bdew iġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu illi qiegħed. Kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja, kienu jqiegħdu l-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu mqar tar fil-mantar. U daw kollha li kienu imissuh kienu ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Eżis ħuti bdejna illum fl-ewwel qari nisimgħu ir-rakkont tal-ħolqien mill-ktieb tal-Ġenesi. Żgur wieħed mir-rakkonti l-iktar famużi mhux biss fl-Iskrittura, mhux biss qalb il-Lut u l-insara, imma waħda mill-iktar paġni magħrufa ma' kulħadd. Alla li joħloq mix-xejn u Alla li jagħti l-eżistenza u l-ħajja, Alla li jagħti l-ordni lill-ħolqien permezz tal-kelma tiegħu. Hekk il-Lut minn dejjem kellhom dan l-għarfien qawwi tal-importanza tal-qawwa tal-kelma, tant illi anki Alla jagħti l-eżistenza, Alla jagħti l-ħajja bliema mod billi jgħid. Ekku naraw b'xi mod kontinwazzjoni
bejn dak li ġara fil-bidu fil-ħolqien u dak li jagħmel Kristu kif jirrakkuntanna San Mark u idur fl-inħawi tal-Galilija, in-nies tfittxu għax tirċievi minn għandu ħolqien ġdid, għax tirċievi minn għandu eżistenza ġdida. Anki jekk biss joqorbu lejh, anki jekk biss imissuh, jirċievu fejqan għal mart tagħhom u aktar minn hekk għax fih kienu jsibu kelma ġdida, fih kienu jsibu tagħlim, fih kienu jsibu stil ta' ħajja illi qatt ma semgħuh qabel. Nitolbu il-mulej il-grazzja li anki aħna infittxuh b'din il-ħerqa, illi anki aħna nixtiequ nirċievu ħajja ġdida, nixtiequ nirċievu eżistenza ġdida minn għandu. Nitolbuh il-grazzja ibda minn issa f'din il-Ewkaristija sabiex anki aħna nkunu tassew miftuħin għal grazzja tiegħu. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla lejna, jew aħna nħossu il-fiduċja ta' tfal żgħar fih dan il-missier u npoġġulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja. Il-Knisja biex tkompli tmantni lill-ulieda bil-kelma ta' Alla, il-kelma li tagħti sens lill-ħajja ta' kull bniedem. Nitolbu. Il-bniedem li jitbiet minn Alla iġib il-kaos, il-firdiet, il-gwerer. Jew nitolbu għas-setanin tal-art biex jarfu li l-missjoni tagħha hija dik li jġibu l-ordni fil-ħajja tal-umanità. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex aħna narfu nilqgħu il-kelma tiegħek, il-kelma li ddawwalna, il-kelma li tagħti sens u direzzjoni fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru tassew fl-imħabba tagħhom lejn xulxin. Għati l-għajnuna u l-qawwa lill-morda u lil dawk kollha li b'tant imħabba b'ġenerożità iduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Il-qamissier qaddejs dawn it-talbiet tagħna. Inti li taf dak kollu li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Dawwalna bil-kelma tiegħek, għax il-kelma tiegħek hija spirtu u ħajja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. No
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-kolla tiegħek għalina bis-saħħa tal-vittma li ser nikkonsagrawlek. Aħna unġeddu it-tifkira tal-martirju għażiż. Għamel li bis-sagrifiċċju tagħha nitnatfu minn dnubietna u li x-xewqat tagħna jinoġbu quddiemek. Bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Pawl Miki jisħabu martri ħadu il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom huma jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. U s-saħħa lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs radd il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer, qawmi tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton mal-isqfijiet kollha, il-Presbiteri u id-Djakni. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk għati lilna il-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija ma' San Giuseppe ma' l-Apostli ma' San Pawl Miki u sħabu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħatkun il-ħajja tagħna mod ta' kif aħna tassew nagħtu ġieħ u glorja lill-Alla, il-dak Alla li narfuh bħala missierna, u għalhekk ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-salta, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi fuq imfejqa. Here I we sit
nitolbu. Ibqa' ħares fina mulej id-don li tajtna biex itqarbina li bil-grazzja tiegħek għamilna fit-tifkira tal-martri San Pawl Miki u sħabu tkun għalina ta' salvazzjoni u sliem bi Kristus Siedna. Ekkejjew nitolbu dawn it-tliet Avamarijiet għal-morda ħana biex anke fil-mart tagħhom jarfu jaqdu din id-batija tagħhom mas-salib ta' Kristu. Ħalli tkun għalina l-koll, mhux biss għalihom, imma għalina l-koll, għax aħna l-koll parti mill-ġisem ta' Kristu li qed isofri u jibati. Tkun mezz ta' salvazzjoni u sliem. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.